L-imsieba soċjali laqgħu il-politika nazzjonali li nieda l-Gvern kmieni din il-ġimgħa li se tiffoka fuq il-ħila tal-ħaddiem biex dan jaqla paga aħjar. F'kummenti ma' One News il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb spjegat li fost il-proposti fil-politika finali hemm rakkomandazzjonijiet li tkellmet fuqhom il-Kamra stess tul il-konsultazzjoni. Il-qawwa tajjeb ħafna fl-40 rekomandazzjoni li hemm madwar 20 minnhom li fil-fatt kienu parti mill-proposti li għamilna fil-proposal tagħna għal proċess ta' konsultazzjoni. Naħseb li l-iktar ħaġa importanti li ħarġet minn dan l-eżerċizzju li qbilna fuqha kemm bħala il-Gvern u anki l-Kamra tal-Kummerċ hija kemm importanti li nelevaw il-livell tal-iskills tal-ħiliet tal-ħaddiema tagħna biex inkunu nistgħu ikollna prodotti u servizzi li huma ta' kwalità aħjar u allura jitjiebu anki l-pagi b'dan il-mod. Dan smajnuh ukoll meta tkellimna mal-Viċi President tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Doris Samud Bonnici li qalet li l-ħaddiem għandu jħares lejn illi tejjeb l-edukazzjoni tiegħu bħala titjib fil-prezz tiegħu fis-suq. Il-ħaddiem irid jħares lejn il-ġob tiegħu u lejn innifsu. X'jiswaw kollox għandu prezz, il-valur tiegħu x'inhu, kif jista' jagħmel il-prezz tiegħu ikbar, kif jista' min ħadmu ikun tajjeb għalih li jħadmu u kif edna diġà irid ikun ippreparat sewwa b'edukazzjoni bażika, però jekk int ħadd immira għal paga ogħla u tgħix iżjed diċenti, trid tagħmel ħiltek. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja qal ukoll li dan jorbot anke ma' xixtieq il-ħaddiem modern fid-dinja tal-lum. Illum il-ġurnata l-ħaddiem ma jridx iżjed impjieg, illum il-ġurnata l-ħaddiem irid karriera illi jara fejn beda llum u fejn ħa jiżviluppa. Inutli noqogħdu nitkellmu li nagħmlu noħolqu impjiegi għax il-ħaddiem ma jridx jagħmel 40-45 sena fl-istess impjieg. Irid ikompli jiżviluppa ruħu, irridu nemmnu li kapaċi nofrulu l-opportunitajiet u dawk l-opportunitajiet jissarfu f'pagi aħjar. Min-naħa tagħha l-Kap Eżekuttiv tal-Kamra Negozji Żaru Medja Bigel Mamo saħqet dwar l-importanza li l-kol kemm aħna nadattaw għar-realtajiet fosthom xi tqisu bħala ħiliet bażiċi illum. Eżempju wieħed pereżempju li llum il-bażi m'għadux li inti tkun taf tikteb, taqra li inti tkun taf il-lingwa Maltija Ingliża, illum il-bażi hi li anke jkollok ċertu skills diġitali li huwa xi ħaġa bażiku ħafna. Flimkien ma li jkollok work ethic li hija tajba li inti ħadd tkun imħeġġeġ fuq il-post tax-xogħol dejjem tipprova tavvanza.